Crosscraft, ESS, Hamilton Travel. Kont taf li Mary Spiteri riżammet waħda mill-itwal noti fl-istorja tal-Eurovision bil-kanzunetta tagħha Little Child. Look at me. Tirranġa xare, hija, hija, kullħat hija tirranġa dik in-nara. Aħna l-qawkom magħna, grazzi din hemmhekk infakrukom 17-18 u 19 it-tliet serati fejn hemm l-akbar avveniment ta' mużika f'pajjiżna, the Malta Eurovision Song Contest. What a feeling wara 4 snin ħalli nerġgħu naraw il-Malta Eurovision Song Contest u ovvjament ħalli nażlu il-kantant, kantanta jew kantanti li ħajrappreżentawna proprju f'Turin. Fil-Eurovision Song Contest f'Mejju li ġej. Ġili mort Turin int? Ija, Turin mort. Sabi. Mort? Ġili mort Turin ra? Le. Dejjem l-ewwel darba. Kuraw. Kuraġġ. Isma' what a feeling, x'inhu l-feeling tiegħek bħalissa, kif qed tħossok? Busy. Nuqqas tarqat imma happy ħafna. Importanti ħafna li toqgħod hemm tuħsib għaliex. Qed semni biex tlaħħa xi kultant taqbeż il-lejl ta' ħfief. Tamel-laffariet bil-lejl biex ma t-produ t-kompli bil-ġurnata. Inti minn dak it-tip li toqgħod taħsel mal-lejl biex tipprepara l-għada? Le, mhux naħsel, naħdem. Taħdem. Nħallina għall-aħħar. F'idej ir-raġel. Jgħin. Mela, l-kanzunetta tiegħek? Over you. Over you. Sedinna fuq. Kliema mużika ta' Aiden Kassar. You know Aiden ħabib kbar, tista' tgħid nitkellmu kuljum, ndejqu ħafna wkoll, jgħinni ħafna wkoll, nitolbu ħafna pariri u l-kantunetta tirrelata fuq meta tgħaddi minn żmien ħażin u tkun għadek m'għaddejx 100% minnu, allura tipprova taf kif, tkun pożittiv u ħafna nies qed jirrelataw magħha wkoll. Għax qed niċċieva ħafna messaġġi tipo qed nemozzjonu. Ngħidu kif inhi kulħadd f'xi mod jgħaddi minn żmien. Eħe, kulħadd. Faċli hu. Infatti il-messaġġ li qed nirċievi anke nies li dejjem jidhru happy, jiena vera persuna pożittiva, ma fajti għaddejt minn żmien hija diffiċli bħalma jgħaddi kulħadd finalment. Messaġġ li hemm toqgħod kollha xogħol tajba. Ekku, issa jkolli ngħidlek il-preparamenti tal-wirja tiegħek fuq il-palk tal-Malta Eurovision fiex waslu u x'se naraw. Mela, qed nagħti hint isu l-ħint hemmhekk qegħdin, sewwa ġifieri. Imma Għajdomna naqra li. Imma ħinti t-taqta, mux ħanti ulek. L-ħinti jemma t-jaddej. Ħagġa moħġaġa, tara. Ġeja fuqna, eh, sadi, mela. Ħagġa, ule, ma ħagġa ġdida, ġeja nkun libsa ħagġa ġdida, l-vizual ħajkun daqxejn differenti u kol, ġifiri, normalment ħalli f-sal l-axħar, d-darba għet naħseb minn qabel, ħafna. Allura, ifem, nija ċitat u illi ma nitħolis, allura. Ħerqana. U l-ewwel darba ħalli tidħol u ħalli tkun om u inti om. Kemm il-darba tiegħek din? Dak hi. Din raba darba. Ir-raba darba. L-aħħar darba kienet fil-2016 u issa għax m'għandix ħafna x'nawn allura. Ma dak hu sabiħ, dak hu sabiħ, jien dejjem ngħidha li timla. Eħe, kien hemm nistaqsewni ma tgħidx ftit ċans taf kif tgawdi ftitin il-baby u hekk. Imma kien wasni iktar fulfilling, sandi l-baby, nħobba immens, ma tajba ta' minn affarijiet għalik ukoll. Aħna nafu xi ġifieri li ma jkollok xejn. Drajnija, samma naħdu gost nagħmlu dak li qed nagħmlu, allura nagħmluh minn qalbna. Jiena normalment inħobb insaqsi kif kulħadd jaf dwar il-ħwejjeġ li se tilbsu. N-nies ikunu kurjużi biex jaraw għax Malta aħna apparti li naraw il-pakkett komplut. Il-libsa hija xi ħaġa li jagħtu kasa ħafna. Din fuq minn pakkett komplut il dan isimgħu hekk toġobni imma. Pakkett komplut. Pakkett komplut. Issa qatt mattuli l-kulur tal-libsa li ħajkolkom. Sissa ħadd ma qalli l-kulur. U mhux se jgħidulek bħala kulur insa. Ikolli ngħidlek kulur li żgur mhux ħadd ilbsu. Is-suwed.
Vera l-lum li b-salis, bet n-malis, bet n-niprofa n-evita. Iswet mux ħatkun bieħ. Għalfuq stage t-niprofa n-evita. Eħ, n-niprofa n-kun f-sit differenti, jo. Sens li iswet, jiso il-deċizjoni naturali li forsi tiħu. Ok. Uħi, f-ma n-niprofa n-evita. Tajib, mela. Rakel, grazzi, nawguraw lek ħafna affarijiet bieħ, għarrajt, u importanti illi tkun fuq dak l-stage, jekk għalajt f-semi finali u Tuħu pjaċir u taħti pjaċir u koll l-udjenza u telespettatori kollha li kunu qegħdin isegu The Malta Eurovision Song Contest. Tinsewx itlu fis-socials fuq Facebook ta' Malta Eurovision Song Contest u anke l-Instagram itfgħu diversi stories tagħna tal-kantanti u tal-avvenimenti kollha li kunu qegħdin isiru il-build-up tal-Malta Eurovision Song Contest. Kunu ma nawwara l-aħbarijiet ħaniltaqgħu ma' parteċipanti u parteċipanta oħra. Ħanibqa' wow, what a feeling. Vera. Il-Malta Eurovision Song Contest 22 partecipant. Xi ħadd minnhom ser jirrappreżenta lil Malta fl-akbar show internazzjonali fl-Italja f'Mejju li ġej. U dan inkunu nafuh bejn il-ħamis 17 u s-sibt 19 ta' frar.